eżis ħuti saċerdoti, reliġjużi u lajċi. Dawn l-aħħar ġimgħat l-aħbar tal-allegati abbużi sesswali fid-djoċesi tagħna anqlet f'ħafna minnha u ġieħ, rabja, inċertezza u sentimenti oħra. Mhux kompitu tagħna li nidħlu fil-merti ta' każijiet partikulari. Inħallu l-qorti tagħmel l-istħarriġ tagħha bir-reqqa, bit-tama li tasal għal verità tal-fatti. U sakemm din il-verità toħroġ, il-ġudizzi personali li nagħmlu ikunu azzardati u flok jgħinu jistgħu ixekklu it-tiftix tal-verità. Imma nħossu dmir tiegħi bħala raj u missier li nirrifletti u nistaqsi dwar xi jrid Alla minna f'din is-sitwazzjoni li qed ngħixu. Fid-dawl tal-misteru tal-għid jien ċert li minn din id-dbatija u l-mewt Alla jrid jagħtina għawmien u ħajja ġdida. Huma ħafna dawk is-saċerdoti u r-reliġjużi li jaqdu l-ministeru tagħhom fedeltà u dedikazzjoni. Imma jista' jiġri li uħud minflok ikunu tassew għaddejja għas-servizz ta' Alla u tal-bnedmin jispiċċaw biex jabbużaw minn persuni vulnerabbli. Għad li konxju li kull persuna hija responsabbli għal emila u għal konsegwenzi li ġib fuqha bħala saċerdotu raj b'qalb muġuwa nitlob maħfra lil dawk fostkom li xi darba jew oħra batew abbużi ta' kull xorta fil-kuntest tal-Knisja lilhom u lill-familjari tagħhom. Flimkien mal-Papa Franġisku intenni bil-qawwa li jebda tip ta' abbuż m'għandu jiġi ttollerat fis-soċjetà inqas u inqas fil-Knisja. Ħażin għalih min jagħti skandlu lil wieħed minn dawn iċ-ċkejknejn għalilna Ġesu. Għalhekk neżortakom biex jekk tafu b'xi tip ta' abbuż tirrappurtaw lill-pulizija. Jekk l-abbuż sar fil-kuntest ekleżjali jew minn membri li għandhom rwol fil-Knisja, għandu jsir ukoll rapport lill-Kummissjoni tas-Safeguarding. Fejn hemm l-abbuż iskiet mhux virtù, iżda l-aktar arma adattata għal min irid ikompli abbuża. Il-mixja tal-fejqan tal-vittma titlob li ssir ġustizzja u li min jabbuża ipatti għall-emir ħażin tiegħu. Imma l-proċess tal-fejqan jitlob ukoll li min jiġi abbużat jidħol f'mixja ta' terapija u sapport psikoloġiku. Għal dan il-għan ġie mniedi helpline konness mas Safeguarding of Minors Gozo biex il-vittmi u l-familjari tagħhom jistgħu jsibu s-sapport psikoloġiku li għandhom bżonn. Is-Safeguarding of Minors Gozo fid-djoċesi tagħna qed tagħmel xogħol siewi ħafna u permezz ta' korsijiet u inizjattivi oħra tissensibilizza u tarraf lill-pubbliku dwar din il-pjaga fis-soċjetà u fil-Knisja. Fost l-oħrajn qed jitħejja programm ta' formazzjoni u edukazzjoni lit-tfal biex jarfu jindunaw minn qabel u jiddefendu lilhom infushom kmieni minn vjolentaturi possibbli. Kull meta tinstema' l-aħbar ta' xi tip ta' abbuż fil-Knisja, bir-raġun, jibdew ġejjin fil-moħħ ta' ħafna minnkom mistoqsijiet bħal għandi nibagħthom lill-ibni jew lill-binti biex iservu bħala abbatini, għandi nafdawhom b'moħħi mistrieħ għal lezzjonijiet tal-katekiżmu, nista' nserraħ rasi li ma jiġri xejn jekk nibagħthom għal ħarġa mal-parroċċa u ħafna mistoqsijiet oħra. Jiena ċert li f'din is-sitwazzjoni Alla jrid li aħna s-saċerdoti reliġjużi u operaturi pastorali nieħdu aktar bis-serjetà il-formazzjoni kontinwa tagħna. Diġà f'dawn l-aħħar xhur
il-Kummissjoni Djoċesana għall-Kleru ħadet ħsieb tħejji programm ta' formazzjoni kontinwa biex aħna s-saċerdoti inkomplu nikbru umanament, spiritwalment u pastoralment. Barra minn hekk, bl-għajnuna tas Safeguarding of Minors Gozo qed jiġu formulati policies ċari biex il-familji li jibatu lil uliedhom fl-inizjattivi ekleżjali ikunu jistgħu jserħu aktar moħħhom kemm mill-ambjenti fejn imorru u kemm mill-persuni. Imma aħna nafu li Alla jrid li kulħadd tisalva. Filwaqt li hija ċara il-kundanna tal-abbuż, jeħtieġ noqogħdu attenti biex dejjem nibqgħu nirrispettaw il-persuna anki ta' min jabbuża. Dan jgħod aktar jekk niftakru li spiss il-persuni li jwettqu abbuż kienu huma stess vittmi ta' xi abbuż fil-passat. Nifhem ir-rabja li tista' tinħoloq lejn min jagħmel azzjoni hekk kera. Iżda rridu noqogħdu attenti biex filwaqt li nkunu nippruvaw insalvaw il-vittma tal-abbuż li jkun sar fil-moħħbi u minn individwu wieħed, ma noħolqux vittma oħra din id-darba frott ta' abbuż li jsir bil-miftuħ u b'mod kollettiv. Għalhekk bħal kull bniedem, anki min jabbuża għandu dmejr li jħallas għall-imil ħażin li jagħmel, imma għandu wkoll id-dritt li jingħatalu s-sapport meħtieġ biex jidħol fi proċess ta' konverżjoni u fejqan. Alla ma jridx il-mewt tal-midneb, imma li jikkonverti u jgħix, hekk jgħidilna l-profeta Eżekjel. Ir-riċerkaturi li l-fejqan tal-vittma ikun iktar sħiħ meta min jabbuża wara li jkun għaref il-qara fil-ħażen tiegħu mhux biss jieħu dak li ħaqqu, iżda fuq kollox jibda proċess ta' konverżjoni u ta' bidla. Jekk lil min jabbuża ma nagħtuhx iċ-ċans li jikkonverti, jaf inkunu qed nirrepetu fuqu dak li hu kien għamel fuq ħaddieħor. Fil-kuntest ta' każi bħal dawn, jiġini li nistaqsi jekk l-ossessjoni tal-pubbliċizzazzjoni tas-seduti tal-qorti aktar xi ġustifikata mill-bżonn ambigwu ta' trasparenza tkunx tassew ta' ġid mhux biss għas-soċjetà b'mod ġenerali ma fuq kollox għall-vittmi u għall-familjari tagħhom. Biex il-verità tkun tassew ħelliesa anki fir-rigward tal-vittma, trid tiġi mwettqa bil-prudenza u bil-karità. Min jaf ikun xi aħjar jiġini li nistaqsi jekk f'każi simili l-awtorità assoluta tal-qorti u l-manija li kollox u dejjem għandu jiġi komunikat fil-medja jiġu gwidati mill-esperjenza tax-xjenzi psikoloġiċi biex tiġi mħarsa l-ewwel qabel kollox l-integrità tal-persuna umana. Fl-aħħar nett kelma minn qalbi lilkom il-ġenituri. Kemm xtaqtu u kemm stennejtu twelid ta' wliedkom? Kemm ħadtu ħsiebhom u ħabbejtuhom b'imħabba eċċezzjonali sa mill-ewwel ġimgħat ta' ħajjithom? Dik l-istess ħeġġa u imħabba tal-bidu komplu ħadmuha magħhom sakemm jibqgħu jgħixu taħt is-saqaf ta' darkom. Stinkaw biex ikollkom relazzjoni tajba magħhom. Għamlu l-ħejn u ħolqu klima ta' akkoljenza mingħajr kundizzjoni u ibnu komunikazzjoni tajba magħhom. Ix-xena ta' Ġesu li jbierek it-tfal hija programm għalina l-koll, saċerdoti, reliġjużi u lajċi. Inwedkom li l-Knisja fid-Djoċesi tagħna ser tkompli timpenja ruħha kif dejjem għamlet imma b'aktar qawwa biex kull tifel u tifla li jgħixu fil-gżira tagħna jista' jkollhom esperjenza pożittiva li tgħinhom jikbru u jiżviluppaw fi bnedmin u insara maturi. Nitlob fuqkom il-barka ta' Alla.